Għal Joen Cassar huwa fatt pożittiv illi d-deputata nazzjonalista Claudette Buttigieg qed titkellem fil-miftuħ dwar każi simili għal tagħha. Fil-fatt kien fil-programm .net fuq Net Television illi Shadow Minister responsabbli mill-libertajiet ċivili tkellmet apertament dwar il-maħfra li ntalbet mill-Partit Nazzjonalista għal kif mexa fl-aħħar snin ma' persuni transgender. Fl-istess programm, bla ma kien mistenni, intervjeniet bit-telefon Joen Cassar. Il-mara li kienet bidlet is-sess tagħha u li għal snin twal iġġieldet fil-qrati biex tingħata dritt li tiżżewweġ bħal nisa oħra. Joen faħret il-fatt li .net kien qed jiddiskuti dan is-suġġett b'mod mill-aktar matur u rringrazzjat pubblikament lil Claudette Buttigieg. Joen Cassarina, nixtieq ngħidilkom grazzi lil Claudette talli qed titkellem fuq il-każ tiegħi daqshekk fid-dettall. Nixtieq ngħid ħaġa waħda biss. Meta tkun għaddejt minn dawn l-affarijiet, ħadd ma jista' jifhem l-uġigħ li ngħaddu minnhom aħna. Joen Cassar fakret li hija dejjem iġġieldet għal dak li kien dritt tagħha u fi kliema kienet ċara illum ma nistax nissejjaħ transgender jien mara. Fl-intervent tagħha Joen appellata l-aktar edukazzjoni fost il-poplu dwar suġġetti ta' dan it-tip għaliex fi kliema stess ħafna nies jitgerfxu. Hemm ħafna nies differenti, nies Down syndrome, nies disabilità. Mhux kif naraw, meta nkunu qegħdin nikbru naraw xi ħadd Down syndrome jew disabilità jew persuna bħali jista' ta' ħadd qata. Nixtieq ngħidilkom grazzi. Wara dan l-intervent ikkummentaw kemm Claudette Buttigieg kif ukoll id-deputata Marta Sportelli li kienet mistiedna fl-istess programm. Emozjonajt ħafna bit-telefonata għaliex il-ġowan ninkellem ma' ħafna, naf mexi xaddit, mhux faċli, u allura ngħidilha grazzi. Xtaqt nirringrazzja ħafna lil Joen tal-kuraġġ li kellha anke ċemplet f'din id-diskussjoni. L-ewwel nett anke mit-telefonati l-oħrajn li daħlet kemm illum aħna bħala poplu Malti wawċi lesti illi npoġġu bil-qiegħda u nitkellmu u niddiskutu b'mod ċivilizzat. Persuna li issa bħal fil-każ ta' Joen hija mara, mela din għandha id-dritt li tgħix il-ħajja tagħha fil-kompletezza tagħha mingħajr ma niġġudikawha mingħajr ma nagħmluha l-ostakoli tagħha. Għal snin twal Joen Cassar iġġieldet għad-drittijiet tagħha l-ewwel biex tkun rikonoxxuta fuq l-ID card bħala mara imbagħad biex tkun tista' tiżżewweġ. Dwar dan fl-aħħar jiem kien il-Partit Nazzjonalista stess li ammetta li fl-amministrazzjoni preċedenti ma kienx sensittiv għal każi bħal dawn u fil-Parlament id-Deputat Nazzjonalista Mario De Marco talab skuża.